Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Illi noffru das-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Kerinu Żammit. Illum eżies il-Knisja tagħlaq bil-festa ta' Marija Reġina l-ottava tal-Assunta, Marija fil-glorja tas-sema, tidħol għalina quddiem Alla. Jew għalik ħuti fil-waqt narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li jom ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna. Fit-tieba tiegħek agħtina l-għajnuna għat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Iżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart ilena, u ma ferħu qudiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-bastun tal-argużin int kissirtum bħal fjum Midjan. Għax kull qor li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marar fid-dem, jispiċċa għal ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, innatalna iben, is-seta tkun fuq spalleħ u jsemmuh konsullier tal-Aġeb, Alla setan, missier għal dejjem, prinċep ta' slim. Kbira tkun setatu u slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U iwettaqa u jsaħħaħa bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Ikun imbirek isem il-mulej. Ikun imbirek isem il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbirek minn issa u għal dejjem. Ikun imbirek isem il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej. U li fuq il-ġnus kollha il-mulej, olla mismewiet u sebħu. Ikun imbirek isem il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art. Ikun imbirek isem il-mulej. U li jqajjem mit-trab l-imsejken u jerfa mill-miżbla il-fqajjar biex mal-gbarat iqedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Ikun imbirek isem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Fis-sitt xahar Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret għanċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Ifraħ mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Id ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt tfisser dejn it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax jien sibt grazzja quddiem Alla. Ara,
int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmieħ Ġesu. U ikun kbir u jkun jissejjaħ bini l-oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltana għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu u qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq nagħmlu mistoqsija li jista' jagħmilha kull tifel jew aħjar mistoqsija ta' tfajjel ċkejken li jiġi fuqna llum u jgħidilna: imma xi tfisser il-festa Marija Reġina? X'inhi tagħmel Marija fis-sema? Qiegħda fuq xi tron bil-kuruna fuq rasa, bidejja marbutejn. U għal din ir-risposta eżies jagħtilna l-Konċilju Vatikani t-tieni li għandu fid-dokument Lumen Gentium it-Twin Kapietlu u għal-isbaħ tagħlim li l-Knisja tatina dwar Omna Marija. U jagħlaq dan id-dokument propju b'din il-frażi bir-risposta għal din il-mistoqsija: x'inhi tagħmel illum Marija fis-sema? Huwa jgħid kontinwament qiegħda tinterċedi għalina, titlob għalina biex ilkoll ngħixu fis-sliem faqda sħiħa ta' għoljiet u nagħmlu dak kollu li nagħmluh għall glorja tat-Trinità. Jekk napplikaw il-Vanġelu, Marija qed tgħid lilna mill-ġdid dak li qal l-anġlu lilha. X'kienu l-ewwel kelmiet tal-anġlu? Ifraħ, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Marija kontinwament titlob għalina biex aħna din il-frażi mhux biss nemnuha, imma jinħossuha u ngħixuha. Marija qed iddur fuqi u fuqek u qed tgħidli: ifraħ, intebaħ li l-mulej huwa miegħek, li l-mulej jħobbok, għalhekk xi ħed ħarstu fuqek. Din li tfisser mill-mlija bil-grazzja. Il-mulej ħa grazzja miegħek, iħobbok u kontinwament irrid jimliek b'imħabbtu. Jew għalhekk nitolbu lil Marija ħalli tassew tenna li l-ħajja tagħna ta' kuljum nintebħu bl-imħabba ta' Alla u bħala wkoll nkunu kapaċi nirringrazzjaw u nfaħru lil Alla. Biżejjed ngħidilkom li din l-istess frażi għalkemm il-darba s-saċerdot jirripetijilna fil-Qudiesa. Fil-bidu tal-Qudiesa, il-mulej magħkom, u aħna nirrispondu u miegħek ukoll. Qabel ma qrajna l-Vanġelu, il-mulej magħkom. Minn hawn ftit ieħor qabel inkantaw flimkien l-innu ta' rattirħajr ta' tifħir is-Sanctus għal 3 darbiet, il-mulej magħkom, ejjew mela nerfgħu fuq ruħna u qlubna l-fuq lejn Alla. ħatkun Marija eżatt tassew eżies l-allima u l-gwida spiritwali ta' ħajjitna, dik li tenna nintebħu bil-preżenza u bl-imħabba ta' Alla fuqna.
Nitolbu lill-Alla li tagħna lil Marija bħala u sultana fiċ-ċokon tagħna ngħidulu tidħol għalina quddiemek mulej ibnek l-Għażiż. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek l-Għażiż. Sabiex il-Knisja taraf Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema, nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej ibnek l-Għażiż. Sabiex permezz ta' dialogu l-gvernijiet jireġbu dak kollu li jista' jfixkel il-paċi u l-ftehim bejn il-ġnus, nitolbu. Sabiex għat-talb ta' Marija l-imniktin isibu il-faraġ, il-morda jfiequ u jsibu min iduru bijom, il-midinbin jaqilgħu il-maħfra u l-ħniena, nitolbu. Għalina l-koll li nġbarna f'dan is-santwarju għażiż tagħha biex hawn miġbura nemnu fi sħiħ fil-kelma tal-mulej u narfu il-preżenza tal-imħabba tiegħu magħna, nitolbu. U Alla inti ried li ibnek tkun omna u sultana tagħna. Fit-tieba tiegħek agħtina l-għajnuna għat-talb tagħha biex niksbu magħha il-glorja ta' Wliedek bi Kristu Siedna. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija u Sultana tagħna inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba' u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk imberkuk u inxandru l-kobor tiegħek fil-festa ta' Marija Reġina li nislet lill-liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Siedna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżisti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Iskfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzrom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, intu tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
tassew iżies li l-mulej huwa magħna, għadna kemm irċivejnieh. Ejjew għalhekk niżżuħħajr lill-mulej. Ejjew kull wieħed u waħda minna fiskiet ta' qalbu jirringrazzja l-mulej tal-li ġie u ingħaqad magħna. Biex matul dan il-jum li huwa qiegħed jagħtina turija ta' imħabbtu, aħna mhux biss inħossu l-preżenza tiegħu, imma wkoll bħal Marija nkunu kapaċi inwasslu l-imħabba tiegħu lill-oħrajn. Nitolbu. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu biex ikun jistħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem, aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Om u Sultana tagħna, bi Kristus Siedna. Ngħidu flimkien it-tlieta famarijiet l-Omna Marijek nofruhom għal morda tagħna, partikolarment dawk li jinsabu fl-isptarijiet. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.